Fuq firxa ta' 18 xahar se jkun qed jiddaħħlu numru ta' miżuri ġodda blan li jiġu indirizzati l-problemi ta' traffiku. Għalkemm m'hemmx viżjoni ċara ta' kif dawn se jaħdmu eżatt u meta nistgħu nibdew nistennew l-effetti pożittivi jekk wara kollox għadtu se jkun hemm xi differenza. F'konferenza li ħadet satejn, il-Ministru tat Trasport Chris Bonet semma numru kbir ta' miżuri li jaqgħu taħt 7 pilastri bl-isem ta' Reshaping Our Mobility li se jkunu qed jiswew lil pajjiżna bejn l-10 u l-15 miljun euro. L-ewwel pilastru jiffoka fuq il-vetturi tat-toroq fejn hemm pjan li jiddaħħlu għal ta' inċentivi biex jitnaqqas l-użu tal-vetturi privati. Miżura minnhom tgħid li wieħed jista' jċedi l-liċenzja tiegħu għal 5 snin u jieħu 25,000 euro fejn ikun marbut li ma jsuq l-ebda vettura oħra u jekk wieħed jażel li jitlob il-liċenzja tiegħu lura qabel iż-żmien ikun jeħtieġ li jħallas il-bqija ta' snin ma jkunx għamel u jkollu jerġa' jgħaddi mit-testijiet biex jieħu lura l-liċenzja. Wieħed jista' jażel ukoll li jagħti l-liċenzja ta' karozza tiegħu minflok juża scooter fejn f'dan il-każ jingħata grant ta' 1,500 euro kull sena l-4 snin. Hemm ukoll miżura ta' dawk bejn 17 u l-21 sena li jistgħu jażlu jisuqu scooter flok karozza u jieħdu grant ta' 1,500 euro. Se jkun hemm ukoll skemi għal xiri ta' muturi u anke scrappage scheme ta' muturi karozzi jew vanijiet antiki. Dan apparti li se jittieħdu miżuri iktar stretti brabta ma' karozzi vintage u li dawn il-karozzi jeħtieġu jkollhom mill-inqas 30 sena. Pjanijiet ta' żieda fil-parkeġġi għal karozzi li jagħmlu carpooling lejn l-università mistennija jagħmlu parti minn dawn il-miżuri iżda fil-karozza jeħtieġ ikun hemm issewwiequ mill-inqas 2 passiġġiera u miżuri għall employers li jażlu joffru trasport għal ħaddiema tagħhom. Għal dan il-pilastru l-Ministru konferma li m'għandux mira ċara. It-tieni pilastru jiffoka fuq servizzi li kemm jista' jkun ma jtelfunx l-vetturi fit-toroq b'mod speċjali fir-rush hours u bekk intindif road markings, il-ġbir tal-iskart u landscaping mhux se jsiru fl-arħinijiet fil-waqt li s-servizzi tat transport Malta mhux se jiġu offruti qabel l-10 ta' filgħodu. Imsemmija wkoll servizzi ta' park and ride, parkeġġi ta' gvern li jintużaw mill-pubbliku barra l-office hours u anke sejħa għal politika nazzjonali dwar il-parkeġġ. Lanqas hawnhekk m'hawn mira ċara. Ir-raba' pilastru jara tibdil fit-trasport pubbliku fejn mistennija li jkun hemm żieda ta' rotot u anke rotot li se jżidu frekwenza tagħhom. Semmiet ukoll reviżjoni tan-netwerk tal-linja iżda s'issa anke hawnhekk qatt m'hemm xejn fiċ-ċert. Ġim semmi wkoll xogħol fit-toroq ta' pajjiżna fejn se jitkellmu mal-kuntratturi għal iktar ordni fix-xogħol li jsir u jkun hemm iktar koordinazzjoni f'xogħlijiet li jsiru minn dipartimenti differenti tal-gvern. Miġdid, uħud minn dawn il-miżuri f'dan il-pilastru għadhom fl-arja. Pilastru ieħor jitkellem dwar mobilità alternattiva fosthom ħatra dokumenta ġdid u strateġija nazzjonali tal-miċi. Bis-seba' pilastru jiffoka fuq remote working fost il-privat. Ħafna miżuri li meta l-Ministru Boni ġie mistoqsi dwarhom mill-midja fl-ebda mument ma ta' garanzija li dawn se jkunu qed inaqsu traffiku b'mod sostanzjali u f'każ li jseħħ dan it-tnaqqis, il-Gvern Laburista m'għandu l-ebda mira meta l-poplu se jibda jħoss l-effetti ta' dawn il-miżuri. Miżuri li f'kelma oħra se jidħlu fis-seħħ bla ebda pjan ċaru konkret b'garanzija li se jħallu effett tant mixtieq. U dan meta l-flejjes ta' flus se jaqbżu mhux biss id-doppju ta' dak maqbul fil-budget iżda saħansitra il-possibilità li dawn il-miżuri jiġu jiswew tliet darbiet iktar minn 5 miljuni għal 15 miljun euro.